Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Student Taljan ta' 18-il sena ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin u weħel multa ta' 15,000 euro wara li wettaq att vandalu fit-tempi tal-Ġgantija. Fis-Stqarrija Heritage Malta qalet li dan l-att vandalu seħħ it-tnejn waqt ħarġa tal-iskola. Intqal li l-istudent wettaq ħsara irreparabbli billi naqqax it-tri fuq il-ġenb ta' waħda mid-daħliet prinċipali ta' dan il-monument li huwa ddikjarat mill-UNESCO bħala sit ta' patrimonju dinji. U nqabad fil-fatt minn uffiċjal tas-sigurtà u immedjatament issejħu l-pulizija fuq il-post. L-istudent resaq il-qorti ta' Għawdex b'urġenza tnejn stess u ammetta l-akkużi miġjuba kontrih. L-Aġenzija Heritage Malta qalet li qed tikkundanna bla riservi dan l-att vandalu. Heritage Malta qalet ukoll li f'dawn l-aħħar xhur għamlet investiment sostanzjali biex iżżid is-sigurtà fis-siti u l-mużewijiet tagħha u esprimiet is-sodisfazzjon tagħha l-intervent fuqtu tal-uffiċjal tas-sigurtà involut fil-każ tat-tnejn.